Eżis semmija nilqawkom għal programm ieħor taħt il-qoxra preżentat minni Rachel Degwara imtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Illum ħankunu qed nitkellmu fuq il-poetessa Doreen Mikallef li hi mara importanti fil-letteratura Maltija. Ħaniddiskutu għaliex u x-xogħol tagħha. Biex nagħmlu dan magħna fil-programm għandna lil Emanuel Mifsud li hu kittib prolifiku u fl-2011 sar l-ewwel kittib Malti li rebaħ il-Premju tal-Letteratura tal-Unjoni Ewropea. Magħna wkoll għandna lil Marlene Saliba li kienet lecturer tal-letteratura Ingliża qabel irtirat. Hi kitbet kotba tal-poeżiji bil-Malti u bl-Ingliż kif ukoll essays ta' kritika u riflessjoni letterarja. Hi tiftakar tajjeb lil Doreen Mikallef u hi u Doreen kien ikollhom taħdidiet dwar il-letteratura u dwar il-ħajja in ġenerali. L-ewwel nett, kif intom, Emanuel, Marlene? Tajjeb, grazzi. Iva, grazzi. Nilqawkom fil-programm. Ix-xogħol ta' Doreen Mikallef ħireġ mill-qalba tat-taqlib letterarju u kulturali mniedi fis-snin 60. Emanuel, inti tgħid li jirrimarka fenomenu importanti fl-istorja tal-letteratura Maltija. Għaliex, huwa semmija li mhux familjari mal-istorja tal-letteratura, tpoġġina nqaf kuntest jekk jogħġbok? Mela, kien mument importanti u naħseb illi Marlene attwalment tista' titkellem aktar minni il għaliex għexet dak iż-żminijiet. Kien mument importanti il għaliex l-ewwel nett seħħew ħafna bidliet interni fil-pajjiż. Ġifieri kellek id-diċenju li fih kellek il-ġlieda bejn il-Knisja u l-Partit Laburista li wkoll wasal għall-interdet. Fil-frattemp kellek il-moviment li l-pajjiż għamel lejn l-indipendenza. Fil-frattemp, ġu dak kollu qed jiġri f'daqqa, fil-frattemp kellek ukoll influss ħafna ikbar mill qatt kien hemm ta' turisti, nies barranin illi ġejjin hawn iġorru magħhom il-bagoll personali u kulturali tagħhom lej pajjiżna. Fil-frattemp ukoll kellek barra il-boom tat-turiżmu jibda il-boom tal-kostruzzjoni tal-bini illi llum il-koll nafu f'liema sitwazzjoni ġabitna. U barra minn hekk diversi persuni bdew anka isifru huma le meta qabel is-safar kien diffiċli ħafna iktar milli kien dak iż-żmien u il-mezzi ta' komunikazzjoni bdew jinfirxu anke aktar. Ma baqax dak iż-żmien fejn fit-triq kien ikun hemm television wieħed u n-nies jinġabru f'dik ir-rokna biex jaraw it-television bħalma ġili anke naraw f'ċerti ritratti antiki. Da jfisser illi il-Maltin anka l-kittieba ovvjament bdew isiru aktar konxi ta' x'inhu jiġri barra. U ma rridux ninsew li fl-istess deċenju barra kien hemm affarijiet kbar ukoll qegħdin jiġru. Jiġifieri qegħdin nitkellmu iż-żmien meta l-bniedem tela fl-ispazju, il-bniedem tela jippassiġġa biex ngħidu hekk fuq il-qamar, il-bniedem illi ivvinta u beda juża anka il-pinnola kontraċettiva bit-taqlib kollu li dik ġabet magħha u progress kbir fil-qagħda tal-mara, speċjalment hekk qed nitkellmu fuq poeta mara hawnhekk. Kien iż-żmien ukoll meta kien hemm protesti kbar mill-movimenti soċjali tal-hippies, tas-Suwed, tal-libertajiet tan-nisa, tal-libertajiet ċivili, u kien hemm postijiet fejn bħal ngħidu aħna Franza fejn il-moviment studentesk kien b'saħħtu tant illi kien saħansitra ta' theddida kbira fuq l-establishment politiku. Dan kollu jaqgħad u jsib ruħu fil-poeżija tagħna ta' dak iż-żmien. Marlene, it-tnejn poetessi, it-tnejn li intom taċċenu għal-qawwa tal-bniedem flimkien man-natura fil-poeżiji tagħkom. Stajt nosserva similaritajiet. Tgħidilna ftit aktar fuq Doreen li lin mix-xena letterarja, Doreen bħala ċittadina, bħala persuna u bħala mara? Iva, jien u Doreen tambar xuxin fil-fatt walidna fl-istess sena. Naħseb li bil-mod kif
nittrattaw diversi temi u l-istili tal-kitba tagħna naħseb huma differenti. Imma nifhem li wieħed jista' jara xi affarijiet simili fil-poeżija tagħna bħal pereżempju li nħarsu lejn ir-realtà mhux biss kif inhi jew kif tidher iżda nippruvaw naraw kif tista' tkun inqisu l-potenzjal tal-individwu, tas-soċjetà għal kwalità ta' ħajja aħjar, li nħossu r-rabta anki emozjonali man-natura u mal-ambjent kosmiku li ngħixu fih. Hemm affarijiet. Inti saqsejtni dwar Doreen li mix-xena letterarja. Li għal Manuel għax nieħ niftakar dawn kollha meta kont żgħira kollha, meta żmien taqlib kollu. Jiġifieri bħala ċittadina, ħanajdu nibdew minn hekk, bħala ċittadina Doreen kienet tħobb lil Marta u lil Sim Marti. Għamlet numru konsiderevoli ta' snin fit-80ijiet u d-90ijiet fejn tefet ħafna enerġija tagħha fuq il-politika lokali. Ippruvat toħloq l-ewwel fiħdan partit u mbagħad fiħdan partit ieħor moviment taħsib ħieles ta' nies intellettwali li jitraxxendu l-politika partiġana u li jgħinu jiggwidaw il-politikanti anki biex kun hemm aktar dialogu pożittiv u anqas firda bejn iż-żewġ partiti l-kbar. Kien għall-qalba l-aspett soċjali u kienet tixtieq ittejjeb il-kondizzjoni tal-ħajja ta' kuljum ta' dawk li b'xi mod jew ieħor qed ibatu. U fl-aħħar snin ta' ħajjitha kienet qed taspira li Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea. U b'hekk aħna l-Maltin niksbu wkoll u nsiru ċittadini Ewropej. Jien sirt nafa li Doreen fil-bidu ta' snin 70, fil-fażi tagħha meta l-letteratura kienet aktar fiċ-ċentru tal-attività tagħha u kienet l-entratura tagħha għal ħajja pubblika. Dak issa bħala mara ma kienx mara ta' idea tipiċi Maltin ta' żmienha. Kienet issaqsi mistoqsija eżistenzjali, profondi, ċerta ansjetà u tiddiskuti ma' nies li kienet tqis b'ċerta stima biex tipprova ssib it-tweġibijiet għal problemi, għal misteri tal-ħajja u anka għal dbatija li kienet tgħaddimilna. Kienet persuna intelligenti, tħobb taqra, sensittiva, kienet ġeneruża, fiżikament u emozjonalment fraġli, però mbagħad kellha moħħa assertiv ħafna u kienet ukoll assertiva fl-opinjonijiet u fil-ħsibijiet tagħha. U kien diffiċli biex bidlilha l-opinjoni. Kienet tgħid speċi. Kontlarju ta' dak li kien lan li jagħmel il-moviment għaw minn letterarju li ma jiddiaqx jisfida l-status quo, speċjalment fejn tiġi l-politika u r-reliġjon. Il-poeżiji ta' Doreen kienu jolqtu b'mod differenti, il-kitba tagħha ġeneralment tevita l-polemika u l-kontestazzjoni politika, iżda b'xi mod jew ieħor, il-qarrej xorta jispiċċa fil-qalba ta' diskors qawwi fuq il-politika tas-sessi. Emanuel, bl-immod Doreen introduċiet il-feminizmu fil-letteratura lokali? Kif poeżija li mingħand dik li msejħa l-male gaze li dejjem sibna fil-letteratura Maltija u għodna nsibu? Ara, jien naħseb li huwa importanti niftakru xi ħaġa illi tant hija ovvja li tista' taqbżilna. Illi qabel issa il-preżenza ta' poeti nisa kienet verament minima. Ġifieri jekk nieħdu pereżempju l-era romantika, kellna mara waħda. Kellna lil Mary Mejla, persuna ta' tenaċità kbira, ta' ras ibsa kbira, imma ras ibsa fis-sens sabiħ tal-kelma, illi din il-mara għexet għall-poeżija tagħha. U rridu nqisu li bħala persuna Mary kienet minn għawdex fi żmien meta imqar il-vjaġġi bejn iż-żewġ gżejjer mhux bħallum
għandek, skużani, għandek il-faċilità, ġifieri anke bdi biex tersaq lejn Malta, dak iż-żmien kienet ċaġa diffiċli. L-era moderna mbagħad tlaqqana ma' ftit iktar minn mara waħda, ġifieri kellna lil Doreen, kellna lil Lilian Xiberras, kellna lil Marlene, imma il-poeti nisa kienu jaslu semmek. Iġifieri ejja nifmu li kontrarju għallum, il-preżenza tal-poeti nisa kienet minima. Mela dik diġà hija xi ħaġa importanti li rridu nżommuha f'moħħna kontinwament. Issa, fil-każ ta' Doreen partikolari, Doreen inqisuha bħala waħda mill-ewwel poeti konfessjonali tagħna. Okay? Il-poeżija tagħha hija rara, hija stqarrija ċerti drabi intima ħafna ta' mini Doreen Mikallef. U naħseb li il-feminizmu tagħha jidher forsi anke inkonxjament ma nafx għax raġ il-feminizmu hi bħala persuna, imma inkonxjament jew konxjament hi stabbilixxiet lilha nfisha bħala mara. X'irrid ngħid? Irrid ngħid illi anka x-xewqat tagħha, ix-xewqat intimi tagħha, il-personalità intima tagħha, dawn kienu ħwejjeġ illi il-poeti irġiel ormai tradizzjonalment kienu ilhom jiddiskutuhom u joħorġuhom fil-poeżiji tagħhom. Doreen ma qaditx lura, ma qaditx tgħid għax jiena mara mela ċerti affett ma ngħidhomx, anzi għax jiena mara ngħid x'inhi il-perspettiva femminili fuq l-imħabba, fuq ix-xewqat, fuq l-intimità, imma anka fuq kif semmit Marlene fuq temi aktar kbar, aktar kosmiċi. U allura il-preżenza tagħha ta' mara hija importanti ħafna, kien turning point fl-opinjoni tiegħi fl-istorja tal-letteratura tagħna. Il-fatt li kellek mara illi kellha l-kuraġġ illi tesponi il-ħsibijiet, il-ħsus tagħha, hemmhekk naraw is-saħħa morali illi kellha. Kif qalet Marlene, persuna fraġli, fiżikament kienet fraġli wkoll. ċkejkna jiena ftit niftakara stradarjali, titmalqtates u hemmhekk anke dan id-dettall jista' jidher trivjali però mhux għax juri dil-mara x'sens kbir kellha ta' altruiżmu, ta' mħabba lejn l-ieħor, okay, li qed ngħidu tates jiġru fit-toroq daw kienu, le, il-preżenza tagħha, il-fiżik tagħha ċkejken fraġli, imma is-saħħa morali tagħha kienet xi ħaġa tremenda fl-opinjoni tiegħi. Marlene naf ċert tista' tgħid aktar fuq hekk. Marlene, bħala marra li kont attiva fix-xena letterarja wkoll dak iż-żmien, x'tip ta' ostakli kien hemm li kienu relattivi għal ġeneru? Tiftakar xi esperjenza partikolari fejn kien hemm xi każ ta' mansplaining, eżempju mansplaining meta raġel jispjega lil mara mingħajr ma tistaqsih xi trid tagħmel jew għandha tagħmel jew taġixxi f'ċertu sitwazzjoni li hi tkun konxja biżżejjed tagħhom, li forsi tixtieq taqsam magħna jew forsi xi aneddotu li tiftakar? Dak iż-żmien kien żmien differenti ħafna li nisa, laqas nista' nemmen kemm inbidlu l-affarijiet dawn l-aħħar 50 sena. Kważi fil-kampi kollha tal-ħajja li nisa. Iva fis-snin 70 jien kont attiva fix-xena letterarja, kont segretarja fis-Soċjetà tal-Poeżija li chairperson tagħha kien il-professur u poeta J.J. Cremona. Fis-snin 70 għal xi ftit snin konna noħorġu rivista bit-titlu Poeżija li jien kont fil-bord editorjali tagħha flimkien ma' Daniel Massa, Viktor Fenek u Paul Schwierer. Fil-kamp letterarju kien hemm numri ta' ostakoli relatati mal-ġeneru. L-ewwel nett kif qed jgħid Manuel, il-kittiba nisa Maltin u anke barranin li konna nistudjaw l-iskola kienu tassew ftit, u anke barranin mhux Maltin biss. Meta tikkomparhom ma' dawk li kienu irġiel li nitalmu fuqhom, pereżempju niftakar
kemm l-iskola, kemm l-università, meta konna nistudjaw il-Malti, nifxi 4 poeżiji ta' Mary Mejla, il-poeżiji l-oħra kollha, romanzi, id-drammi li kellna fis-sillabu tal-letteratura Maltija kienu kollha mittuba mill-irġiel. U anke l-letturi, b'eċċezzjoni ta' waħda jew tnejn, meta kont l-Università l-ewwel lawrea kienu kollha rġiel. Bħala nisa kellna ftit li xejn modelli ta' nisa kittiba jew kritiċi letterari, id-deċiżjoni tal-kodb edukattivi letterari u tal-aqdiet letterari kienu fidejn l-irġiel. Kienet tinħass ħafna n-nuqqas tal-perspettiva tan-nisa anki fil-lingwa stess kif kienet infassla. Dak iż-żmien jekk tkun mara u taħdem mal-gvern f'ħafna oqsma oħra u f'ħafna oqsma oħra meta jituk ix-xogħol trid tifferma kuntratt li tirriżenja meta tiżżewweġ. Dasek, għalhekk kien diffiċli għall-mara biex tibni karriera anki waħda tgħallima tal-letteratura jew tal-riċerkatriċi. U fiż-żwieġ ir-raġel u l-mara legalment ma kinux meqjusin ugwali bħal mallum, bil-liġi ir-raġel kien jikapta l-familja u mistenni jġib il-ħobża ta' kuljum. Ekonomikament ukoll il-mara kienet għalhekk tiddependi fuq ir-raġel. Kien hemm ħafna aktar kondizzjonar tal-ruoli stereotipati u anke ħafna aktar aċċettazzjoni ta' dawn ir-ruoli kemm mill-irġiel kif ukoll min-nisa. Ġifieri kienet dinja oħra. Bħala espressjoni pubblika u letterarja fis-snin 60 u 70 għalina n-nisa u kienu wkoll diffiċli aktar biex ikonna l-kuraġġ nitkellmu u nikbu fil-pubbliku. Konna aktar ikkondizjonati biex insiru postna u noqogħdu fil-ħajja privata tal-familja. Madwarna mhux biss il-politikanti, iżda l-avukati, it-tobba, il-letturi, konferenziera, eċċetera, kienu kważi kollha rġiel. Bħala każijiet ta' mansplaining u ta' atteġġamenti kondixxendenti lejn in-nisa kienu jiġu spiss, speċjalment fl-oqsma differenti tal-ħajja pubblika. Konsegwenza tal-kondizzjoni tal-rwol u tal-kondizzjonar ta' dan ir-rwoli. Però irrid ngħid ukoll li fix-xena letterarja anki dak iż-żmien mill-kittiba rġiel kont inħoss sens ta' inkoraġġiment u sens ta' support lejn in-nisa u mhux kien. Dik naħseb importanti nagħtiha. Doreen taċċena għal reliġjonijiet differenti fil-poeżiji tagħha, iżżur il-vant imbiegħed b'referenzi għal reliġjonijiet u l-filosofija orjentali iżda l-qofol reliġjuż jibqa' dak nisrani. Id-battija fiżika li titrasforma l-Alla fi bniedem li issibu triq fluġieħ. Emanuel, dan metodu ta' katarsi? L-ewwel nett l-introduzzjoni jew il-laqgħa tagħha, l-inkontru tagħha ma' reliġjonijiet differenti, partikolarment il-vant imbiegħed, kienet xi ħaġa pjuttost tipika għal dak il-perjodu li semmejna fil-bidu. Ġifieri kien hemm poeti oħrajn, anke Maltin, illi biex ngħidu hekk iltaqgħu mal-reliġjon, mal-ispiritwalità aktar mill-reliġjon ta' postijiet imbeda. Però kif għadt inti fl-aħħar mill-aħħar il-poeta Malti u dan jgħod ukoll għal Doreen jibqa' poeta nisrani fis-sens illi kif jidher li jien anka iġbija l-iktar dominanti fil-poezija Maltija hija iġbija ta' Ġesu Kristu. Anzi, mhux tal-li hekk, tal-li naħseb illi partikolarment fis-snin 70 iġbija ta' Kristu sofferenti terġa' li fl-opinjoni tiegħi tidher aktar milli tidher fil-poezija ta' qabel addirittura. Ġifieri għandek pereżempju Marja Novella, illi sa ċertu punt nistgħu ngħidu l-bidem illi inidi il-proġett modernista Malti. Tgħidli imma Marja Novella kien patri l-artistennija verissim. Imma kellek Mario Azzoppardi pereżempju, xbija ta' Kristu sofferenti hija dominanti fil-poeżija tiegħu. U l-istess jgħod tal-Doreen.
Issa kif għadt inti Doreen tersa lejn l-ispiritwalità ħafna drabi bid-dbatija tal-ġisimha. U dan ifakkarni ħafna, imma fuq hekk forsi tista' titkellem aktar Marlene appuntu il għaliex taf il-Doreen personalment u anka kitbu fl-istess epoka, imma dan ifakkarni ħafna fl-attitudni axxetika anka tal-Medju Evu, fejn daw l-axxeti kienu kellhom din filosofija li jersqu lejn l-ispiritwalità mhux daqstant biċ-ċaħda tal-ġisem kif forsi ġiel interpretajnihom, imma għal kontrarju jużaw il-ġisem biex jersqu lejn l-ispiritwali. ċoe, is-sofferenza fiżika ma tistax tnessi jew tneħħi l-ġisem għax hija sofferenza appuntu fiżika. U fil-każ ta' Doreen Micallef, is-sofferenza hija waħda mit-temi prinċipali tagħha, sofferenza emozjonali, imma partikolarment dik fiżika wkoll. U naħseb illi iva, is-sors ta' dan kollu, anke jekk fuq livell subkonxju, huwa dejjem il-messaġġ nisrani li fl-aħħar mill-aħħar is-simbolu l-iktar qawwi tal-Kristjanizmu huwa Ġesu Kristu imsalla, jiġifieri l-apiċi tal-tbatija u xbeh. U naħseb li Doreen timxi fuq dawk il-binarji wkoll. Fl-2011, fit-3 ta' Diċembru, saret konferenza 10 snin mill-mewt ta' Doreen Micallef biex il-poetessa kemm bħala kittiba u kemm bħala persuna tingħata attenzjoni xierqa għal kontribuzzjoni tagħha. Emanuel, inti kont preżentajt il-konferenza u Marlene inti kont preżentajt studju li wara ġie ppubblikat. Emanuel, tgħidilna aktar dwar din il-pubblikazzjoni jekk jogħġbok? Ara, jiena l-interess tiegħi f'Doreen, l-interess akademiku tiegħi f'Doreen beda ftit qabel dak iż-żmien. Meta kont dħalt nagħlem il-kulleġġ tal-Università, kien hemm xi poeżiji ta' Doreen illi jiena kont nagħlem lill-istudenti. U kienu poeżiji li kienu jibbeżżgħu lil ħafna. Il għaliex irridu ngħiduha din li Doreen hija poeta impenjattiva ħafna. Jiġifieri il-qarrej ta' Doreen huwa qarrej illi se jidħol fil-poezija tagħha u se jidħol bir-ruħu l-ġisem kif ngħidu, mhix poeżija li taqra qabel torqod biex ngħidu hekk, mhix poeżija illi taqra ħdejn il-baħar, hija poeżija li titlob ħafna impenn mill-qarrej. U dan huwa wara kollox l-ispirtu modernista. Però l-poeżiji tagħha kienu ibeżżaw lil ħafna, ma' poeżiji ħafna drabi twal, poeżiji illi inneħħu jirrifjutaw anzi il-regoli illi soltu nassoċjaw mhux biss mal-poeżija manka mal-grammatika stess u iva jagħmel qari diffiċli. U jiena dejjem ħassejt illi kienet ħasra illi Doreen li kellha sensibilità kbira, mara ta' filosofija wiesa immens, ma kienx tingħata l-importanza appunto x'kienet tbeżża lin-nies, tbeżża ovvjament tra virgoletti. U allura l-ewwel ċans li kelli li mmexxi teżi kelli studenta illi kitbet it-teżi tagħha fuq Doreen Micallef. Kienet teżi maqsuma b'żewġ partijiet. L-ewwel parti tagħha kienet il-parti biografika għax laqqas kellna biografija ta' din il-persuna, it-tieni parti kien studju fuq il-poeżija tagħha. Marlene kienet waħda minn dawk il-persuni li din l-istudenta avviċinat il għaliex Marlene kienet tafa personalment, u mbagħad Marlene issuġġeriet numru ta' nies li setgħu jgħinu lil din l-istudenta. Hemmhekk beda l-interess veru propju. Meta mbagħad kien hemm l-10 anniversarju minn mewta, kelli x-xorti li dak iż-żmien kont fil-bord tad-diretturi tas-St. James, illum il-ġurnata jismu iċ-ċentru għall-kreattività jew xi ħaġa. U għadha kelli l-faċilità
illi norganizza din il-konferenza. Illi fija tkellmu nies li kienu jafuha personalment, Marlene, nies oħrajn illi kellhom kuntatt magħha anke fuq livell personali. Imma wkoll ħadna faċċati differenti tagħha, Doreen bħala mara, Doreen il-kontribut politiku tagħha, Doreen u l-erotizmu fil-poezja tagħha, Doreen u l-ideat filosofiċi tagħha, Doreen u l-imħabba. Kien hemm numru ta' temi illi ddiskutejna dik il-ġurnata. Eventualment, jiena dejjem xtaqt ukoll illi ġara darba Doreen ma dix magħna, jinġabru x-xogħlijiet kollha tagħha f'volum wieħed. Jiena nħoss illi meta poeta iħallina niġbru anke x-xogħlijiet inediti tiegħu jew tagħha, skużani, u jinġabar kollox volum. Nemmen ħafna fiha din. Però kelli ħafna x'nagħmel jien u l-Akkademja tal-Malti permezz anke ta' Viktor Fenek, illi wkoll kien jafa personalment, ħaxxol kbir illi jeditja il-papers li ġew ippreżentati matul dik il-konferenza. U eventwalment ġi publikat 2 volumi ix-xogħlijiet kollha ta' Doreen, plus xogħliet inediti li ma kienu għadhom ma derux, li nstabu wara mewta, u il-papers li ġew imresqa matul dik il-konferenza. Marlene, fl-istudju tiegħek issemmi l-espansività fil-versi ta' Mikallef. Tagħmel referenzi għan nies li jsemmew fil-poeżiji ta' Doreen. Min kienu n-nies li influenzawha? Kien hemm ħafna nies li influenzawha naturalment, imma fost il-Maltin li influenzaw il-kitba letterarja ta' Doreen, ħansemmi il-kittib Francis Ebejjer, il-kompożitur Charles Camilleri, il-kittib Oliver Frigieri u diversi membri oħra tal-moviment Awmin letterarji, daw kellhom ċerta influenza. Il-Reverendu Peter Seracino Glott li kien jien ħafna lil Doreen biex titgħallem u żżid l-edukazzjoni letterarja u kulturali tagħha. Aw Malta, il-professur Seracino Glott kien waqqaf għaqda dwar Pierre Teilhard de Chardin li kien patri ġiżwita mistiku kif ukoll xjenzjat u filosofu ta' fama internazzjonali. Niftakar li Doreen, jien, Ġu Frigieri u Rena Balzan konna membri ta' din l-għaqda. Il-kitba ta' dan il-ġiżwita kienet u għadat impressjonani anke lili. Doreen kienet tħobb ħafna tirreferi għal dan il-ġiżwita li kien influenza ħafna wkoll lila. I kienet kitbet fil-fatt essej twila dwar Chardin bit-titlu ta' il-ħidma xjentifika viżavi il-filosofija Teilhard de Chardin. Dan il-ġiżwita kienu interessaw ir-reliġjonijiet orjentali, kien jippromovi dialogu bejn twemmin differenti, kien jemmen ħafna l-integrazzjoni tal-fidi kristjana u tax-xjenza fl-unità tal-materja u l-ispirtu, fil-psika individwali u kollettiva tal-bnedmin u fl-evoluzzjoni spirituali tal-bniedem u tal-univers. Din l-għaqda f'Malta kienet rivoluzzjonarja fi żmienha, bħalma kien hemm ħafna qdiet kif qal Manuel qabel ta' tibdil u rivoluzzjoni, anke fil-Knisja stess kien hemm ċertu tibdil. Kienet rivoluzzjonarja speċjalment dwar l-atteġġament l-espressjoni tal-fidi kristjana u tal-ġejjini tal-bniedem. Kif provajt nispjega fl-istudju tiegħi dak li ktibt, naħseb li fil-poeżija ta' Doreen tidher l-influenza ta' Chardin. Naturalment mhux ta' Chardin biss u hemm l-elementi oħra, imma ċertu aspetti ta' Chardin xorta naħseb komplew jenwa anki biex tkun assertiva. Għax Chardin kien assertiv u rivoluzzjonarju baqa ġiżwita baqa fil-Knisja, għavol l-kodba tiegħu għal-bidu l-qasir li pubblika għamlu l-Knisja stess.
baqa xorta illum aċċettat. Ġifieri kella dik iċ-ċerta ammirazzjoni lejh. U naturalment ukoll hemmhekk fil-poeżija tagħha nsibu allużjonijiet għal nies oħra eruditi ta' fama internazzjonali. Jiena semmejt ġarġena x'qed ngħidu aħna fuq il-kuntest tagħha li għalkemm timraħ fuq reliġjoni differenti hemm l-element Kristjan kif kien qal Manuel ġifieri. Fil-poeżija ta' Dorina nsibu pereżempju allużjoni tal-Einstein, Jung, li Jung kienet ġieli nintaqgħu Jung tilgħu Jung nieżel għax jien kont inħobbu ħafna wadni u anki allura speċi suġġett u ġieli anki sellifta xi kodba ta' Jung jiena. Jung, Tolstoj, Dante kienet alludi tal-jom fil-poeżija, Nietzsche, Goethe, li kollha b'xi mod jew ieħor ħallew l-impatt u influwenza fuq is-sibiet tagħha. Grazzi Marlene u grazzi Manuel tal-kontribuzzjoni tagħkom f'dan il-programm. Tajjeb infakru li semmija li il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb ta' kull sena inedi konkors nazzjonali tal-poeżija. Kull sena l-konkors jiġi ġudikat minn ġurija maħtura mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Il-ġurija tevalwa l-poeżiji anonimament skont damma ta' kriterji li jiffukaw fuq l-autentiċità, is-saħħa immaġinattiva, il-karattru distintiv fil-vuċi tal-poetika u l-użu oriġinali tar-ritmu u l-figuri tat-taħdid. Ir-rebbieħa tal-konkors jinħabru jirċivu l-premju tagħhom f'ċerimonja ta' premjazzjoni matul il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb tal-2021. Hemm premijiet monetarji u ta' kodba rebbieħa u tistgħu issibu iktar informazzjoni li jżuru www.ktieb.org.mt. Għal darb'oħra nistgħu nifqu qatt niddiskutu lil Dorin Mikallef iżda il-ħin tagħna huwa limitat. Grazzi ħafna Marlene Saliba u Manuel Mifsud u Grazzi lilek. Thank you, grazzi lis-semmija tal-li tawna widen għal programmi ieħor taħt il-qoxra. Inaqdu magħna